Lanqas laħqu għaddew 12 sija, il-proġett inawgurat b'tant pompa mill-Ministru ta' Traffiku Aron Farrugia spiċċa merreq. Bin-nies jiddeskrivu dan il-proġett fl-imsida bħala falliment. Dan kollu seħħ il-ħamis fil-għaxija wara li aktar kmieni matul il-jum il-Ministru ħal il-medja biex jiftaħar bil-promenad fiż-żona tal-imsida u taxbiex għalkemm sa fil-għaxija din iż-żona spiċċat inondata bl-ilma tax-xita minħabba nuqqas ta' pjanar u minħabba l-fatt li fil-verità l-proġett għadu mhux lest da minkejja li l-Ministru għata sigarella u kixef il-plakka bismu fuqha. Il-proġett tal-promenad fl-imsida tant falla li anki il-plakka nifissa sa filgħodu kienet tneħħiet mill-post. Filmati li ġibet Net News jikkonfermaw li x-xogħol fiż-żona għadu għaddej u ħadd ma jaf ir-raġuni għalfejn il-Ministru kellu din l-għaġla biex ta' parsi jagħmel inawgurazzjoni. Mhux ta' bxejn li meta l-ħamis provajna nagħmlulu d-domandi telaq jiġri fil-ken tal-karozza tiegħu. Ministru, għawek il-post list, il-bins fejnhom. Le, ma kellimtniex, Ministru. Għalfejn qiegħed taħrab, Ministru. Għalfejn qiegħed taħrab, Ministru. Kemm inti skondu, Ministru? Is-sitwazzjoni fl-imsida urtat lil bosta persuni li fuq Facebook sostnew li l-flus tal-popolu Malti qed jitberbqu fuq affarijiet bħal dawn bi proġetti li mhux kompluti. Oħrajn saqsew kif jista' jkun li ġie inawgurat proġett meta tfadal ix-xogħol għaddej b'wieħed iwieġeb li jonqos biss minn tal-anqas 3 inawgurazzjonijiet oħra biex il-proġett vera jkun lest. Oħrajn kitbu kummenti fejn saqsew kif wasalna f'dan l-istat u għal xiex inqalgħu dawk is-siġar kollha biex sar dan il-proġett fl-imsida dan fil-waqt li diversi persuni talbu rendi kont tal-ispejjeż u l-infiq mill-flus il-popolu Malti. Il-proġett li kien kritikat anki fuq il-paġina ta' Facebook fuq ix-xandir nazzjonali tant spiċċa falliment li anki l-plakka kommemorattiva tneħħiet mill-post wara li ż-żona erqet kompletament.